Hello, għal darboħra, merħba, Gordon Attart. Dan huwa wieħed mill-videos fejn ħanurikom kif tagħmlu il-people string tagħkom bħala il-homepage. Kif ukoll kif għandkom tivverifikaw secondary email address li it-tieni email address tagħkom u ukoll kif intom għandkom tużaw għandkom tagħmlu l-ewwel survey li jieħdilkom madwar 5 minuti kollox. Mela nidħlu f'people string, unek daħħalt il-username tiegħi, nittajpja il-password tiegħi u tafas login. U hawnhekk din hija il-homepage tiegħi ta' people string. Mela, biex tivverifika il-secondary email address, ħanibdew minn hemmhekk, kull ma tagħmel titmur settings, people string settings, u fil-window li tallalek user info, hawnhekk fejn alternative email address iddaħħal email address għandek tal-Gmail, għandek tal-Hotmail. Huwa importanti li jkollok l-isem u l-kunjom, l-affarijiet l-oħra l-middle name, telephone number u wara mhux daqshekk importanti. Importanti li tagħmlu update wara li tkun l-estate. Issa l-step li jmiss hija ma nafsuhom hawnhekk hija kif intom tagħmlu s-survey. Is-survey huwa importanti biex bekk intkom tirċievu affarijiet li intom jirrigwardaw lilkom jekk tħobbu s-safar, jekk tħobbu xi tip ta' magazines, eċetera, eċetera, dak se tarawh mis-survey li intom ħatamlu. Biex tagħmel is-survey madankollu tmur mailbox, cashbox, tidħol hemmhekk u hawnhekk intom ovvjament jiena ġa għamiltu jgħidilkom biex tagħmel il-30 questions tas-survey. Tikklikjaw hemmhekk u tagħmlu s-survey. Talli tagħmlu hekk intkom ġajtikom $1.50 kif jgħidilkom hawnhekk. Sempliċi ħafna. Issa, l-step li jmiss wara il-mailbox, cashbox, hija kif tagħmel people string ovvjament il-homepage tiegħek biex inti ovvjament tibda tuża kuljum meta tkun fuq l-internet. Għaliex people string dik hija s-sabiħ tagħha, inti għandek kollox miġbur f'paġna waħda. Jekk inti tisserċa innaf xi ħaġa, eżempju jekk tibt Malta fil-Google search, tiktiblu Malta, tagħmillu go ovvjament u tisserċa għal dak li kollu li inti tixtieq. Jekk inti għandek l-Facebook, tista' tidħol direttament hawnhekk. Jekk inti għandek Gmail, jekk inti għandek Twitter, jekk inti għandek MSN, kollox miġbur. Tista' tixtri kif nurikom ukoll iktar tard nurikom kif fil-videos li ġejjin kif inti tista' tixtri, kif inti tista' tagħmel affarijiet bħal websites li inti tidħol dejjem fuqhom, però dak narahom iktar tard. Allum l-aħħar step hija kif tagħmel il-homepage tiegħek, hawnhekk għandek set as your homepage, tikklikja fuqha u hawnhekk itik steps faċilissimi kif inti ħatamel il-homepage tiegħek people string. Jekk inti qed tuża l-Internet Explorer bħala browser tiegħek, għandek l-step tal-Explorer, l-step tal-Firefox jekk inti tuża Firefox, il-Netscape, is-Safari u l-Opera. Faċilment għandek step by step kif inti għandek timxi moħħhom ġifieri u m'għandekx problemi hawnhekk. Mela, dak hu kollox għal dan il-tutorial. Jiena Gordon Attart, nirringrazzjakom tal-attenzjoni u narakom fil-video li jmiss.
Grazzi ħafna.